Ħijjera dik il-Frawli Sinjura llum. Da Malta ħijjera xi ġwiet. Il-Frawla, frotta li nkunu qed nistennew bi ħġarna, għalkemm propjament laqqas hija frotta għaliex huma żerriegħa ċkejknin li hawn fuq barra li huma il-frott. Infatti hija l-uniku frotta li għandha żerriegħa fuq barra. Frawli huwa simbolu tal-imħabba, sensualità, purità, abbundanza u fertilità. U għandha storja interessanti ta' spjunaġġ, kolonjaliżmu, natura u esperimenti. Snin ilu il-Frawli kien rari, misterjuż u affaxxinanti. Ma' żmien, peress li sar abbundanti, il-bniedem nesa l-meravilja tal-Frawli. Hija xjenza u r-riċerka li tfakkarna billi tiżvela d-dinja glorjuża tal-frott u l-ħaxix. Il-Frawli fi ammont għoli ta' plant compounds li wħud minnhom fihom benefiċċji qawwija saħħitna li jipproteġuna mir-riskju ta' mart kroniku serju. Minħabba l-lista twila ta' antiossidanti differenti f'ammonti kbar, ir-riċerkaturi li l-Frawli jista' jipprevjeni allura jipproteġina minn ħafna tipi ta' kanser għaliex dawn l-antiossidanti jiġġieldu oxidative stress u l-infjammazzjoni f'ġisimna, żewġ kondizzjonijiet li jikkawżaw il-kanser. Apparti minn hekk fil-Frawli instabu aktar minn 25 anthocyanins li jagħti l-kulur aħmar jgħajjat lill-Frawli. Ikelli fih livelloli ta' anthocyanins fi ħafna benefiċċji speċjalment għall-qalb, għall-pressjoni, għall-funzjoni tal-moħħ, inaqqas l-infjammazzjoni, jista' jipproteġina minn type 2 diabetes u jista' jnaqqas ir-riskju ta' ċerti cancers. Il-Frawli huwa wkoll powerhouse ta' nutrijenti. Huwa sors eċċellenti ta' vitamina C, manganese, folate, potassium u f'ammonti iżgħar ħadid, copper, magnesium u phosphorus. Il-Frawli jbaxxi il-kolesterol tajbin għal minu diabetiku jew għandu livelloli ta' sokkor għaliex għandu glycemic load baxx. Jekk tieħdu wara jklab ħafna karboidrati, inaqqas l-spike tal-glukos u l-insulina. Fih ammont baxx ta' kaloriji u jgħinna biex nixxieħu aktar bil-mod. Tajjeb ħafna għal-ġilda sabiħa u hemm min minflok jieklu jinħasel bih. Madam Taljan, figura prominenti fi Franza tas-seklu 18, darba fis-sena kienet tieħu banju fil-meraq ta' 10 kilos Frawli. Il-Frawli huwa il-frott tal-imħabba u l-passjoni. Jingħad illi jekk żewġ persuni jaqsmu frawla waħda jsiru jinħabbu. Hemm konnessjoni wkoll mal-alla Rumana tal-imħabba Venere. Skont mitoloġija Rumana, il-Frawli twilet mid-dmuħ li bkiet Venere wara li l-maħbub tagħha Adonis Smith. Id-dmuħ ċarċar maħaddejha u kif ħabat mal-art inbidel fi frotta ħamra forma ta' qalb. Fl-antik kien hemm superstizzjoni li nisa tqal kellhom jevitaw milli jieklu, imissu jew iħarsu lejn il-Frawli għaliex it-tarbija titwieled b'marka ta' Frawla. Fl-arti Kristjana, il-Frawli għandu simboliżmu importanti. Il-weraq magħmul minn 3 partijiet jissimbolizza Trinità. Il-frotta ħamra tipponta l-isfel tirrappreżenta l-qtar tad-demm ta' Kristu u l-5 petali tal-fjura bajda simbolu tal-5 pjagi ta' Ġesu. Il-Frawli huwa assoċjat ukoll ma' turnament prestiġjuż ta' tennis Wimbledon, fejn sa mill-ewwel turnament fl-1877 bdiet tradizzjoni fejn l-ispettaturi jieklu Frawli bil-krema. F'ġimagħtejn jiġi konsmat 38 tunellata ta' Frawli. It-toma u l-għamla tal-Frawla salvaġġa li kien jittiekel mijiet u eluf ta' snin ilu huwa differenti ħafna minn dak li niklu llum. X'ġara? Għalkemm fl-Ewropa kien hemm Frawli selvaġġ sa minn żmien il-preistoria u mas-seklu 14 beda wkoll jiġi kultivat ftit billi jieħdu l-pjanti mis-salvaġġ u jħawluh fil-ġonna, il-Frawli kien żgħir, rari u bla wisq toma. Il-pjanta aktar kienet tiġi kultivata bħala ornament. Fis-seklu 16, Jacques Cartier, esploratur Franċiż ikkummissjonat mir-Re ta' Franza, vjaġġa fil-qalba tal-Amerika fejn skopra meded kbar ta' Frawli selvaġġ u ġab pjanti miegħu lejn l-Ewropa. Magħrufa bħala Fragaria virginiana, dawn il-Frawli kienu ċkejknin imma ħelwin ħafna. Imbagħad fl-1714, Amadei Frezier, spija tar-Re Luigi 14, intbagħat iċ-Ċili biex jispija kif l-Ispanjoli kienu qed jiddefendu l-kolonji tagħhom. Kif kien hemm Frezier innota u kiteb dwar il-Frawli fiċ-Ċili li kienu kważi bojot u kbar daqs bajda ta' tiġiġa. Naturalment, miegħu dan ġab ukoll il-Frawli il-pjanti miċ-Ċili. Fl-1765, Franċiż ieħor Antoine Nicolas Duchamp dakkar il-Frawla ħamra ċkejkna u ħelwa li kien ġab Cartier mal-Frawla kbira ċilena li kien ġab Frezier. U voilà,
twildet il-frawla ħamra kbira u ħelwa li minna ħarġu speċi differenti li niklu llum. Il-bdiewa tagħna jibdew jippreparaw għall-frawli f'Awwissu bidu ta' Settembru. Il-frawli huwa delikat u fi ħafna xogħol u l-bidwi jieħu ħsiebha daqs tarbija. Jagħmluha l-planni u jużaw il-plastik li hu biodegradable biex il-frawla ma tiġix f'kuntatt mal-ħamrija u ma ssirilix ħsara mill-bakterja u fungus li jkun hemm fil-ħamrija. Il-plastik ta' fuq jipproteġiha min-nida u l-bidwi jiftaħu jagħlaq dan il-plastik skont il-bżonn. Però l-bidwi għandu wkoll il-min jgħinu biex il-frawli joħroġ sabiħ. L-ewwel toħroġ il-fjura, sindendi u l-ewwel il-fjura, ħanajdlek ara. Bħala hawnhekk ħireġ il-bukkett issa, hawnhekk joħroġ bukkett, jiġi bil-fjuri. Jiġi fjuri hekk bħal dawn. Imbagħad ej xin tiftaħ, tiddakkar bħal Medina. Tiddakkara bħal naħal, tifhem? Imbagħad tifforma il-frawla xi jekk ma jdakkarix in-naħal. Ma tiġix tiġi qisha mawġa, ma tkunx Tajba l-ikel? Mhix ma tkun imma tkun qisha sfigurata ngħidli jien. Malta aħna fortunati li l-art tagħna u l-bdiewa tagħna jipproduċunna frawli b'toma eċċezzjonali. Apparti minn hekk, peress li l-frott jasal għandna malajr, in-nutrijenti jkunu intatti. Ma ninsewx iktar ma jkun ilu li nqata l-frott u l-ħaxix, aktar jonqsu n-nutrijenti u t-toma tinbidel ukoll. Bil-frawli tista' tagħmel ħafna affarijiet biex l-ikel tiegħek ikun aktar varjat, kreattiv u nutrittiv. Għamel l-insalata aktar interessanti billi magħha iżżid frawli mqatta. Servi frawli mal-ġobon għax imorru tajjeb ħafna flimkien. Tista' tagħmel pizza bil-goat cheese, frawli, ħaba u għasel. Tista' sajru mal-aġin. Minflok ta' dam għamel salsa bil-frawli. Pereżempju mal-inċova imorru tajjeb ħafna l-frawli. Aqli basla żiet inċova mqattar qiegħa, frawli, ħaba, żebbuġ u sajjar għal 5 minuti. Kun oriġinali u mal-bruschetta minflok ta' dam jew flimkien ma' ta' dam, uża frawli bi ftit balsamic vinegar. Tista' taffeċ il-frawli u fih timmarina t-tiġiġ, imbagħad sajru u servih f'wrap, jew daħħal il-biċċiet tat-tiġiġ immarinati fi skewers u ixwihom. Mal-majjal jew mal-papra tista' sservi wkoll ftit salsa tal-frawli. Għal xi ħaġa ħelwa, tista' timla l-frawli bil-krema u tidlikhom ftit biċ-ċokkolata. Tista' tixrob ilma toma ta' frawli billi titfa' frawli ġo buqar tal-ilma. Il-frawli tista' tifriżah. Aħslu, ferxu fuq karta strazza u poġġeh fil-friża. Meta jiffriża itfgħu f'boros u ħallih fil-friża għal meta ma jkunx fl-istaġun. Tista' tnixfu wkoll billi taqtaw min-nofs, tpoġġeh fuq dix u taħmih f'temperatura ta' madwar 60 grad Celsius. Imbagħad tużah bħala snack jew mas-cereal. U l-weraq tarmieħx fi ħafna vitamini, minerali u polifenoli. Bih tista' tagħmel te jew żidu ma' xi soppa, ma' salad u froġa jew smoothie. Il-frawli jaħslu biss qabel tiklu mhux qabel għax inkella jibda jmur. U jekk ikollok xi frawla li bdiet timmoffa jew bdiet tmur, armija għaliex tħassar l-oħrajn u mhix tajba lina. Riċerkaturi mill-University of London skoprew illi il-frawli iqanqal fina memorji pożittivi. Il-Malta Food Agency tħeġġek biex tagħmel aktar memorji pożittivi u tikol aktar frawli.